Wara kundanna mill-Greco, il-Kummissjoni Venezia, ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea u issa anke r-rapport tal-Manival, il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna flok jerfa' responsabilità jew jieħu azzjoni qed iwaħħal dan kollu f'ħadd ieħor u skont il-Ministru dawn kollha ġibdu attenzjoni fuq Malta bla bżonn. Kien hemm affarijiet li ġibdu l-attenzjoni tal-Ewropa fuq Malta bla bżonn, ma kienx hemm l-ebda istituzzjoni li nnifisha ħasset li Malta għandna l-problemi. Pajjiżna qed jirriskja li jispiċċa blacklisted jekk ma jkunx hemm azzjonijiet konkreti fi żmien 12-il xahar u dan ħareġ ċar mir-rapport finali tal-Manival ppubblikat mill-Kunsill tal-Ewropa b'riżultat li l-Gvern qed ipoġġi l-impjiegi tal-eluf ta' ħaddiema tas-settur tas-servizzi finanzjarju f'riskju. Iżda għalkemm dokument tal-Kunsill tal-Ewropa juri li riżorsi limitati kemm umani kif ukoll finanzjarji li huma allokati għall-investigazzjoni u l-prosekuzzjoni f'każi ta' ħasil ta' flus itapnu ferm il-kapaċità ta' Malta li tiġġieled il-ħasil ta' flus b'mod effettiv. Is-soluzzjoni tal-Ministru hi li ħalli fidejn l-istess istituzzjonijiet. Nħallu fidejn l-istituzzjonijiet innifisom biex jagħmlu dax-xogħol b'ċertu libertà fis-sens li mingħajr intħil. Malta għadha mhux tieħu l-passi legali mistennija kontra persuni suspettati b'ħasil ta' flus u Manival qed ipoġġi dubji fuq l-impenn tal-Gvern li jġielet il-ħasil tal-flus. Tant illi fil-konklużjonijiet tar-rapport jingħad li l-investigazzjonijiet dwar ħasil ta' flus ma jidhrux li huma priorità għall-awtoritajiet Maltin u l-Pulizija f'każi rari tmexxi fuq rapporti maħruġa mill-FIU. Il-Ministru Scicluna mhux biss mhux qed jieħu azzjoni iżda jibqa' jfarfar. M'għandniex se noqogħdu ngħidu ma' min bdieha u min ma bdiex. Mistoqsi dwar l-intervista ma' The Telegraph fejn il-Ministru kien żvija mill-problemi li pajjiżna qed jaffaċċja qabel ħareġ ir-rapport tal-Manival fl-istess sentenza Edward Scicluna reġa' żvija u semma problemi ta' pajjiżi oħra. Ma żvijajt xejn, jiena kont bilanċjat ħafna fejn ngħid illi mhux Malta biss din huwa stat ta' fatt, imma pajjiżi oħrajn ukoll għandhom dil problema. Il-pressjoni fuq il-Ministru tal-Finanzi qed tkompli tikber lejlet il-budget li se jressaq ftit tal-ġimgħa oħra bajnejn il-Kummissjoni Ewropej qegħdin fuq il-Gvern Malti.